Wiċ li nistgħu ngħidu iktar milli wiċ vuċi li iktar reċenti naqdet magħna hawnhekk. Ember, l-ewwel net grazzi tal-li tinsab magħna hawnhekk u għedt vuċi għax iktar tard ħankun qegħdin nitkellmu wkoll dwar Ember fuq Magic Malta. Però ħanibdew l-ewwel bil-karja tiegħek għax l-iktar in-nies jafuk bħala kantanta eżattament meta bdejt inti. Jiena bdejt relattivament kbira kompert ma' ħafna kantanta, għaliex jiena bdejt ta' 17-il sena nkanta, ġifieri l-ewwel les li ħadd kelli 17-il sena. Jiena kont iktar iffukata fuq sports, meta kont iżgħar. X'kont tagħmel? Jien kont tagħmel il-ġudo, minn 11-il sena nitrenja l-ġudo, però mbagħad ta' 17-il sena jisni fija kelli dik il-mużika kienet dejjem fija, però qatt ma tajta priorità. L-iskola kont dejjem nieħu sehem f'ħafna affarijiet. U ta' 17 għad ħanipprova xi ħaġa ġdida u niftakar mod l-ewwel lesson tal-kant u I never looked back kienet esperjenza li bla marit hekk ġelitni nħobb iżjed il-mużika kif nħobbalhom il-ġurnata. Jiġri qatt mhu tard għax illum naraw ħafna kantanti jibdew żgħar. Le, li qatt mhu tard u pjuttost naħseb ħadmet favorija li kont kbira x'konna eżattament x'irrid ukoll. U liema l-ispekt li tħobb tkantanti. Forsi nibdew naraw xi videos riċenti li ħriġ għax huma kompletament differenti. Totalment, totalment. Jiena l-iktar stil li nħobb inkanta huwa jazz u blues, jiġifieri stil pjuttost antik u mhux daqshekk kummerċjali, però illum il-ġurnata anke tgħallimt ukoll xi jridu n-nies u n-nies li jkomplu jsegwu l-mużika tiegħi, mor daqsxejn iktar kummerċjali. Ġifier daħal dak l-aspett elektroniku. Imma għaliex għax iktar hemm id-domanda għal dik it-tip? Hemm iktar id-domanda, jiġifieri jiena għażilt fil-karriera tiegħi li mmur iktar radio friendly minn dak l-aspett, allura mort tal-iktar xi ħaġa kummerċjali, imma xort ma tlift li n-nifsi, jiġifieri l-elements ta' jazz u blues atleast fin-noti li nagħżel għall-mużika tiegħi kemm jista' jkun nipprova nħallihom hemmhekk ukoll. Naħseb dak it-timbru tiegħek. Ekku, it-timbru tiegħi li hija minn jiddi skanta. Eżatt, dik il-vuċi dejjem. Dik nipprova kemm jista' jkun inżomm hemmhekk. Mbagħad naf li apparti dan il-video mużikali u din ix-xogħol li qed tagħmel dan l-istil, inti wkoll tipprova tagħmel kollaborazzjonijiet u xek ma' kantanti oħrajn. Ħafna, ħafna. Fis-sena 2018 kelli ċans ukoll naħdem fuq ħafna stili ta' mużika bil-Malti. Jiena persuna apprezza ħafna l-Malti u ġitni din l-idea li nagħti boost li l-mużika Maltija għaliex naħseb li għandna bżonn ħafna napprezzaw iktar dak li hu tagħna. U nikkolabra ma' grupp ta' nies li vera nammira, speċjalment il-Mary Rose Mallija li inħossa bħala idolu kemm għalija u kemm għal ħafna ħafna kantanti oħra Malta. U hemmhekk twildet tifkiriet, diska li titratta dwar mużika Maltija, titli ta' diski Maltin jew frażijiet minn diski Maltin li huma familjari bażikament kulħadd magħhom, imma sfortunatament insejna jew madniex daqshekk familjari ma' silta, ħalna tkun idea dak li qed tfisser inti. Ta' dal-memorji mblat. Rajt la ħarbet we fwet il-għaser. Fuħi kantar rilassat, il-kanzunetti tal-passat. Hemmhekk mela tajnikom toma tax qed tfisser Ember. Jiġifieri kemm imma huwa faċli biex tagħmel din il-biċċa tax-xogħol. Difidejk kienet jew ħalejt lejn xi ħadd. Konna grupp ta' nies kien hemm Simon Bartolo, Elton Zar, Paul Winjoe, Mary Rose. Li ovvjament meta tinvolvi ħafna nies għandek ħafna idejat differenti, imma at the end of the day kulħadd ikollu idea għall-ġid tal-proġett. U l-lirika però hija jisa ħanna jtek mislufa minn dan. Eżatt, il-lirika kienet f'idejn Simon Bartolo, ħareġ din l-idea li nagħtu rispett lej il-mużika li għamlet il-mużika tagħna lokali llum. Ġifieri tagħmel resume jsek. Eżatt, eżatt, u rajna daqsxejn u ngħidlek verità tant kellna. Nibda ngħidu tajt noħorġu part 2 tagħha għaliex il-mużika Maltija msawra b'ħafna diski li huma verament tajbin fl-aħħar mill-aħħar. Ember, però apart il-mużika dejjem issib tagħmel xi ħaġa oħra. Jiena dejjem persuna biżżid. U s-sena li għaddiet, jekk minn serbali s-sena li għaddiet mort il-missjoni. Darba tiegħi. L-aħwa. Iju, li mmur 6 snin, l-lum ġurnata għanna NGO li ħloqna jina uħbib tijaj, jisima Muzungu Mission. Mort l-Afrika ħafna drabi. Le, le, mort darbtej Tanzania, darba li Rwanda, darbtej Kenya. Għawek jtnaraw kien fatti, jara. Mek, ndawra bitfall. Kenya, u sena uħra morna l-India, l-ewel darba. Kull sena ġifiri t-prova z-zomma. Kull sena nipruvaw, għalkem ikonna ħafna t-tifetajiet matul l-sena, mikun għaddejjim biex nkunu nistaw nsawru l-proġetti. Mek l-India, dik it-tarbija kienet għada kem waslet
il-Foundling Home kienet edha mormija ġo train station u kienu ġabu għemmek. Il-tima ġifiri. Iġifiri la konna nafu kamanda zmin, xie sima jow minn fejni. Ittin ħafna satisfazzjon il-missjoni. Jiena dejjem ngħid, tirċievi ħafna iżjed mill-litati. Issa morru hawnhekk ħammor għal xi ħaġa kompletament differenti. Jiġifieri tagħmel missjoni tkanta u studjat is-sena għaddiet, jiġifieri fiex igradwajt. Is-sena l-oħra graduate masters f'innovation u creativity. Jiena proprement teacher tal-primarja u wara li għamilt il-degree qatt nixtieq nagħmel xi ħaġa lili. Ġeni nikber kemm fil-karriera tiegħi tal-mużika u anke fil-medja u rrid nagħmel degree li tini l-ispunt fejn nista' nikber fl-idejat tiegħi nkun iktar kreattiva u naħseb dik il-master nitni ħafna u mixja l-qudiem sew ġbir qed nużaha ħafna fil-bidu. Però qed li inti għalliema, però anke ħsib il-ħin illi anke qed tagħmel programm fuq ir-radju. Debuttajt fuq ir-radju Magic Malta bħala preżentatriċi għax kemm il-darba kont nisimgħu tkantax. Eżatt, kont ikun hemmhekk intervisti ħafna drabi. Ekk, ġiet unexpected, il-veru ma kontx qed nistennija, jiena r-radju kont dejjem inħobbu, però dejjem ngħid li hija dinja totalment differenti mit-televiżjoni. Nagħti l-verità meta viċinawni jisni ma konċerta, inħobbu r-radju, ma konċerta kienx lest għalih, però mbagħad ovvjament spjegaw li x-xogħol u kont naf li se nkun qed nagħmlu madwar jindor inhu persuna. Issilek xi xarejn. Kif qed tħossok? Issa rajt, dor jintani ħafna support u anke għallimni ċertu tricks of the trade. Jien nismakom u vera tirrakkuntaw stejjer. Iwa. Inti vera toħroġ kull waħda, forsi xi ħaġa li dor li ma jagħmilx ma jirrakkontax stejjer daqshekk. Eħe, dor jien ikkontrollani. Hawnhekk tista' tieħu l-opportunità u jekk trid tgħid xi ħaġa xi ġralkom minn wara l-kwinti. Inti waqt xi programm. Dorin qara aħna pjuttost nitqgħu ħafna iżjed minn wara l-kwinti minn on air. Le Dorin dejjem jiċċajta, Dorin dejjem għaddejba affarijiet, daqqa pereżempju mur jagħmel xi tazza kafe u ngħidlu Dorin hija jiġri għax ħanibdew, la jiġi jiġri mal-ewwel biex nibdew. Semma ħafna minn dawn l-affarijiet episodi li hekk tieħu pjaċir tkun looking forward għall-programm. Preġi u difett tibda bid-difett ta' Dorin. Ta' Dorin. Ħalli għax darba jiġi hawn u mbagħad ngħidu. U miskin ma tantx għandu difetti, forsi d-difett jew li jkun ftit żgħira tard. Jiena persuna kemm se jkun inkop inkun puntwali. Imma l-pija bħala xogħol u hekk dejjem jiġi preparat. U naħseb xi ħaġa vera sabiħa f'Dorin is what you see is what you get. Dan hija persuna ġenwin ħafna u passjonat ħafna fuq xogħol li dik tamlu Dorin li ju. Allura issa ħtaqleb mhux ħadd tibqa' tkanta ħadd tkun iktar fuq ir-radju. Le, ħanipruva nibbilanċjon kemm jista' jkun. Anzi r-radju qed jgħinha ħafna fil-karriera għaliex qed nipruva nosserva anke xi jridu n-nies minn aspett ta' mużika. Le, fil-karriera bħalissa qed naħdem ħafna qiegħda naqatta ħafna ħin fl-istudio, qiegħda nikteb it-tieni album tiegħi, qiegħda nikdbu kompletament jiena allura. Ekk, jisul bejn. Kanta awtriċi u koll, mela, għet niskopra affari ġodda l-lum fuq. Ej, viva, l-għura tinqatta ħafna ħin fejn għada nifoka fuq dak li rrit noħloq. Pero żgur li ma konċet tistenna naħseb jiena film li għaddew li sir popolari. Għaxsirt miljonarja. Eżatt, mela, ħalli naraw waħda l-ewwel din il- parti minn intervista nistgħu ngħidu mal-Ispettur Timothy Zammit mis-Cybercrime Unit tal-Korp tal-Pulizija mbagħad nitkellmu dwar dan ma' Ember. Ir-reklami huma maħsubin b'tali mod li huma jużaw il-dettalji jew inkella ritratti ta' politiċi Maltin jew inkella ta' personalitajiet Maltin illi l-pubbliku mingħajr ma forsi jirrealizza tiġġeneralu dik il-kurżità biex hu jikklikja fuq dak ir-riklam u jġib iktar informazzjoni. U mbagħad dik l-informazzjoni twassal biex tħajr l-individwu jagħmel l-investiment. Tajb li ngħidu li bl-istess mod li qegħdin jiġu użati ritratti u ismijiet ta' politiċi u personalitajiet Maltin qegħdin jiġu użati ismijiet ta' pubblikazzjonijiet jew kella ta' gazzetti jew kella ta' websites li diġa huma reputabbli jew kella servizzi finanzjari li hum diġa huma reputabbli u li l-ismijiet tagħhom qegħdin jiġu użati biex jagħtu iktar kredibilità lil din l-istorja. Storja li fil-verità twassal biex bniedem jiġi mħajjar biex jagħmel dak l-investiment, investiment li fl-aħħar mill-aħħar huwa probabbilment arriqi. Nistgħu ngħidu lill-pulizija ilha numru ta' ġimgħat tinvestiga dawn ir-reklami u l-investigazzjonijiet bdew wara li aħna ġejna affaċċati b'dawn ir-reklami. Mela, Ember kienet fost dawk is-sensla ta' personalitajiet politiċi u anke mill-qasam tal-ispettaklu illi intużat biex isiru dawn ir-riklami qarrieqa. Però inti l-ewwel darba li rajtu dal-imbierak riklam, x'ħassejt? Jiena kont ġa segwejt qabel ta' personalitajiet oħra, u mbagħad xien nek il-verità kont dal-ġim u nirċievi messaġġ b'din l-screenshot huwa tillami laqtet lili din, għall-ewwel inkwetajt. Għaliex l-iktar ħaġa l-inkwetajt hija l-fatt li dawn il-persuni li qed jagħmlu din kellhom aċċess
għal-affarijiet personali tiegħi u min jafx jistgħu jagħmlu ħafna iktar bihom. Jiġifieri dik minn dak l-aspett kienet inkwetanti ħafna, apparti l-fatt li bdejt nibża li forsi ħafna nies ser jemnuha u ser jippruvawha. U dik kienet allarmanti x'inti bla ma trid kif qal tajb ukoll l-ispettur, inti meta tara personali taf ħafna drabi, tara li ta' magħha u tgħid wiewa l-għamlita hi. Inti tinfluwenza ħafna nies u xejn. Ekku allura bdejt nibża minn dak l-aspett, apparti l-fatt li kien hemm min qal ukoll l-għamli ma konx taf li għandek il-miljuni bis-serjetà. Ember fl-aħħar net fil-qosor ħafna ma naħsibx li għandek l-ambizzjoni li ssir miljonarja jiena. Naf li inti l-ħin kollu tara x'ħa tivvinta biex tibqa' għaddejja. X'inhu huma l-pjani li għandek? Issa bħalissa qiegħda naħdem fuq l-album il-ġdid kif ukoll EP, qiegħda naħdem fuq proġett vera interessanti li vera looking forward ukoll biex joħroġ. Ovvjament ir-radju qed tini ħafna opportunitajiet ġodda, hopefully nkun nista' wkoll nikber ukoll minn dak l-aspett u ovvjament il-karriera tiegħi hija xi ħaġa li nħobb, il-mużika hija xi ħaġa li nħobb, allura din is-sena se nkodan uħroġ it-tieni album tiegħi iktar il-qudiem. Tajjeb, grazzi ħafna naħseb jiena inti wkoll għandek il-mezzi tal-siti soċjali fejn tinforma lin-nies biex tkun għaddejja u aħna wkoll permezz ta' tvm.com.mt nkunu qegħdin nagħtu wkoll pjattaforma lill-artisti kif għamilna mhux biss ma' Ember fil-passat imma anke ma' artisti oħrajn illi jgħaddulna l-informazzjoni biex inkomplu anke naġġornawkom bil-ħidma li kunu qegħdin jagħmlu wkoll l-artisti lokali. Aħna bekk ġejna fit-tmiem tal-programm tal-lum, grazzi lkull min ta' sembi x'se tgħid tela dan il-programm sakemm nerġgħu niltaqgħu. Inside me come.